Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fi spazju kreattiv, l-10 edizzjoni tal-MCAST ICA Festival tiċċelebra l-kisbiet kreattivi ta' studenti minn 12 kors tal-Baċċelerat fl-Arti Blunuri fl-Istitut tal-Arti Kreattiva tal-MCAST fil-Mosta. Il-Malta Jazz Festival jirritorna b'ċelebrazzjoni ta' ġganti tal-jazz internazzjonali u mużiċisti lokali, taħlita ta' stili differenti ta' dan il-ġeneru. L-attività annwali Valletta Pageant of the Seas se toffri serata ta' murtali kuluriti u spettakli fuq il-baħar fil-port il-kbir, biswar ikoniku li jżewqu fl-isfond. Il-familja tal-artist Giorgio Preka se jkunu qed jiżvelaw 29 xogħol li qatt ma deru qabel ġewwa l-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija il-Belt waqt il-wirja Hidden Goddesses.